L-Oppożizzjoni Nazzjonalista għandha x-xewqa li tara kif flimkien naħdmu strutturalment għal prioritajiet ta' Għawdex u din il-ħidma m'għandix tkun biss meta niċċelebraw jum Għawdex iżda s-sena kollha. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fil-Parlament li tmiem dibattitu fl-okkażjoni ta' jum Għawdex. Minn barra l-politiċi matul id-dibattitu tkellmu għatta persuni brabta diretta mal-Gżira Ewċija. Mhux biss illum biex nikkommemoraw jew waslu il-messaġġ ta' din il-ġurnata, imma naraw kif strutturalment kapaċi wettquh. Ejja naraw x'inhuma l-prijoritajiet għalikom l-Awċin għal Għawdex. Ejja jirnexxilna għandna opportunità tad-deb. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rikonoxxa l-impenn u l-imħabba tal-kelliema kollha preżenti fejn qal li d-diskussjoni għandha tibqa' tinżamm ħajja f'diskussjoni sinċira u miftuħa u mhux waħda bbażata biss fuq iċ-ċifri tas-surveys. Adrian Delija qal li hu dmir ta' kull politiku li naraw verament xi jridu l-Awċin u appella lill-Gvern biex jara li l-Awċin igawdu minn aktar benefiċċji. Dwar is-saħħa, Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jara aktar investiment f'dan is-settur daqstant importanti. Madankollu staqsa jekk il-miljuni li qed joħorġu minn bot il-poplu u x'qed jinħassu fis-servizz provdut. Rridu nkunu onesti u ċari u ngħidu li l-investiment illi ġimwiet ma seħx. Dak illi ħsibna li ħajsir ma sarx. U l-flus ħarġu xorta. Il-pajjiż it-taxpayer intom ħallastu diġà qed tħallsu 4 darbit iktar għal xi ħaġa li ma ħadtux. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Gżira Ewċija għandha tkun il-vetrina ta' pajjiżna. Nagħmlu flimkien l-investiment kollu meħtieġ biex Għawdex mhux biss ikun estensjoni ta' pajjiżna imma jkun mera vetrina proġett li nkunu nistgħu niftaħru bih mhux f'Malta, fl-Ewropa imma fid-dinja. Sa dan it-tant fost il-kelliema waqt dan id-dibattitu parlamentari speċjali kien hemm il-President tal-Kamra Ewċija tal-Kummerċ, Joe Borch, li għal 3 darbiet fi ftit minuti saħaq li Għawdex qed tiġi rvinata. Mingħajr ma għamel aċċenn għall-ebda żvilupp partikolari jew xi permess li ħareġ dan l-aħħar, Joe Borch għamilha ċara li l-karatteristiċi partikolari li għandha l-Gżira Ewċija diġà qed jinqerdu u mhux se tkun il-mina li ġġib din il-qerda. Semma wkoll il-qasam tas-saħħa fejn tenna l-karba tal-Awċin biex jinbeda x-xogħol minn Stewart Healthcare fuq l-isptar, xogħol li tantu mistenni. Minnaħa tiegħu l-President tal-Assoċjazzjoni Turistika Ewċija, Paul Xikluna, insista dwar il-ħtieġa ta' rieda politika minn kulħadd biex niddefendu l-ambjent sħiħ ta' Għawdex. U fost il-politiċi tkellem ukoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fern li għażel lingwaġġ partiġan fl-eluq ta' dibattitu li fl-ebda ħin ma tratta kwistjonijiet politiċi partiġani.